Il-linja tal-ajru nazzjonali Air Malta se jkollha żewġ ajruplani ġodda li se jieħdu post żewġ ajruplani oħra. Dan sar magħruf waqt laqgħa bejn il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi u l-kumpanija Airbus ġewwa Toulouse. Flimkien ma' delegazzjoni Maltija, il-Ministru Mizzi żar il-kwartieri tal-kumpanija Airbus fi Franza fejn hemm iddiskutew il-potenzjal ta' numru ta' inizjattivi b'kollaborazzjoni mal-kumpanija. Waħda mill-inizjattivi diskussi kienet dik tal-iżvilupp ta' Akkademja ta' Taħriġ mill-Air Malta bl-għajnuna ta' Airbus. L-Akkademja se timmira li toffri diversi korsijiet lil piloti. Din il-proposta issegwi l-aħbar li l-Air Malta għadha kif ħarġet 20 pilota kadett għal Qatar Airways. Il-kumpanija tat aġġornament fuq il-produzzjoni ta' żewġ ajruplani ġodda tat-tip A320 Neo li għandhom jingħaqdu mal-flotta eżistenti fl-ewwel nofs tas-sena 2019. Il-Ministru Mizzi sqar li laqgħat bħal dawn ikomplu jgħinu lill-Air Malta tippjana rotot ġodda b'konformità mal-istrateġija ta' tkabbir tal-kumpanija. Iddiskutejna numru ta' inizjattivi mal-Airbus. Mal-Airbus fost dawn huwa id-delivery ta' żewġ ajruplani li se jaslu is-sena d-dieħla tat-tip Airbus A320 Neo fejn tawna a progress update ta' dawn l-ajruplani fiex waslu fil-production cycle tagħhom u ddiskutejna wkoll il-mudell tagħhom ġdid tal-Airbus A321 Neo Extended Range. Dan huwa ajruplan interessanti għaliex jekk nikkunsidraw jagħti lill-Air Malta possibiltajiet ġodda li naslu ferm il-bot minn xtutna. Il-viżjoni tal-Gvern hija ferm ambizzjuża kif qed jimmira li l-Air Malta tkun il-linja tal-ajru Mediterranja li tgħaqqad l-Ewropa mal-Afrika, il-Lvant Nofsani u lil hinn.